Il-Partit Nazzjonalista kompla jattakka l-proċess ta' sejħa pubblika għal pożizzjoni ta' kummissarju tal-Pulizija ġdid. Għall-ewwel darba fl-istorja l-kariga ta' kummissarju tal-Pulizija ser tintela wara sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi fil-Parlament. Proċess mhux biss konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja, iżda jmur pass il quddiem hekk kif il-Prim Ministru reħa min idu l-vito dwar l-għażla tal-ogħla kariga fil-korp. Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina fetaħ attakk fuq il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku u qal li din is-sejħa hija illegali. Proprjetà illegali. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri wieġeb għall-attakki ta' Carol Aquilina u qal li din hija kummissjoni indipendenti. Għaliex qed jiżwida ċarament il-Kamra. Għaliex mhux il-Ministru illi jista' jindaħal x'tagħmel il-PSC. Il-Public Service Commission huwa organu indipendenti taħt il-Kostituzzjoni tagħna. Huwa daħħ fil-wiċċ huwa żgwidar ċar ħafna u perikoluż. Illi tiġi hawnhekk issa jiena hemm affarijiet li naqbel magħhom u affarijiet ma naqbilx. Imma tiġi hawn u tgħid illi l-Ministru għamilha, huwa ma tistax tgħid hekk u tkun qed tikdeb jekk tgħid hekk. F'dadija sabiex jattakka l-proċess ta' sejħa pubblika, Carol Aquilina attakka wkoll il-Korp tal-Pulizija. Il-Korp tal-Pulizija falla. Assolutament falla. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri irringrazzja lill-Korp tal-Pulizija ta' ħidmietom u qal li kien dan il-Gvern li għandu rieda sabiex ibiddel l-affarijiet. Illi dejjem allura l-Kummissarju tal-Pulizija inħatar mill-Prim Ministru tal-Ġurnata u l-Prim Ministru Roberta Bela kien l-ewwel Prim Ministru illi kellu rrieda li jneħħi dak il-poter assolut illi jaħtar Kummissarju tal-Pulizija